Sidien tal-Gabbani tal-Belt li tkellmu ma' Net News esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li ħafna minnhom illum kienet l-aħħar ġurnata tagħhom hemm wara li ġew ordnati jiżgumbraw il-gabbani tagħhom mingħajr ma jafu x'se jsir minnhom. Dawn il-gabbani ilhom f'dan il-post għal snin twal, iżda issa ittieħdet id-deċiżjoni li dawn il-gabbani jitneħħu għal kollox. Il-gabbani qed jitneħħu bħala parti mill-proġett ta' Pjazza Tritoni, iżda fil-waqt li qed jitneħħu il-gabbani li hemm bħalissa se jkunu qed jitpoġġew 10 gabbani oħra wara li jitlesta l-proġett. Dan l-istazzjon infurmat li nħareġ tender għal min irid ikollu gabbana f'dan il-post, iżda is-sidien attwali tal-gabbani ma nataw ebda preferenza, bil-konsegwenza li min ilu jaħdem minn dan il-post għal snin twal issa jinsab f'riskju li jitlef xogħlu. Dan l-istazzjon jinsab infurmat li minkejja li kellhom jiżgumbraw, is-sidien tal-gabbani ma nataw ebda kumpens. Fost l-oħrajn, is-sidien ta' dawn il-gabbani bijaw ħalib, każezz, imqaret, pastizzi u affarijiet oħra.